Konrad Mizzi jisteriku fil-PAC u jibqa' jgħid li l-kuntratt tal-Electrogas kien wieħed nadif ta' minkejja li l-garanzija bankarja li ħareġ il-gvern kienet waħda regolari, minkejja li kien proġett mhux konformi ma' regoli, minkejja li dan il-kuntratt ġab riskju fuq il-pajjiż, minkejja li r-riski kollha tal-proġett ġarrom il-gvern, minkejja li kien hemm nuqqasijiet fil-proċess tat-tender, minkejja li l-assessjar tal-offerti finali saru mill-istess persuna li fetaħ il-kumpaniji sigriti fil-Panama lil Mizzi u lil Xkembri Brian Tonna u minkejja dak kollu li ħareġ mir-rapport tal-Awditur Ġenerali, Konrad Mizzi jibqa' jiftaħar li huwa nadif. Wara xahar ta' stennija l-eks Ministru Konrad Mizzi li għadu deputat parlamentari dem quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi fejn għażel li minflok iwieġeb għad-domandi jiddakka b'mod partiġjal lid-deputati nazzjonalisti fl-istess waqt membri tal-Gvern fil-PAC komplew joħorġu għonqhom għal siħibhom li kien suppost qiegħed jixed. Kompli defendi l-Konrad Mizzi. Hawnhekk qiegħed niddefendi l-proċedura ta' dan il-Kumitat illi suppost hija proċedura serja u m'intix se tallibna il-komplu tidru onorevoli Bedingfield. Hekk joġobkom. Li minkejja li keċċejtu lil Konrad Mizzi għadkom fis-sodda miegħu. Full stop. Konrad Mizzi għadu jħossu parti mill-Labor. Jiena kemm bżonn issir inkjesta fuq. Konrad Mizzi għadu jħossu parti mill-Labor. F'dan dibattitu magħna. Nibdew ftit. Le, nkomplu l-ismej. Nkomplu bil-prezentazzjoni. Mela m'intix lest inti. Jiena naħseb illi dal-kumitat għandu jagħti ħin għal il-preżentazzjoni biex imbagħad nibdew bil-mistoqsijiet. Mistoqsi għal darba tnejn tlieta li uża l-kelma wi meta refera għal twettiq ta' proġett tal-Electrogas u jekk bil-kelma aħna kien xi jirreferi għal Kiċ Kembri, Mizzi irrifjuta li jwieġeb. Tista' tgħidilna Kiċ Kembri kienx parti minn dan il-famuż wi li għamiltu din ir-revoluzzjoni kbira. Tajjeb ngħidlek li inti għandek dritt tistaqsi mistoqsijiet, però skont il-guidelines l-ewwel special statement ma Il-guidelines ma jgħidlu xejn. Inkludi l-Kiċ Kembri u l-Joseph Muscat il-wi. Ara, jiena għu stand my ground. Barra d-definizzjoni ta' gvern, jinkludi l-Kiċ Kembri. Kien ċermen, ejja Naħseb li kien naħlu l-ħin. Int ma tistax twieġeb dan l-istadju. Jekk Kiċ Kembri u parti mill-wi. Titkellem inti punt legali. Tul il-preżentazzjoni li qal li se jagħmel Konrad Mizzi, Peppe Fenegadami fakkar kif uffiċjal tal-Ministeru tal-Finanzi kien spjega għaliex f'dan id-deal hemm il-korruzzjoni u saqsa se jwieġeb Mizzi għal stqarrija bħal din. F'dan l-istadju Konrad Mizzi beda jattakka l-Peppe Fenegadami u insista li jintalab ruling mill-Speaker u minn hemmhekk infex jgħajjat b'mod isteriku għall-aħħar. I am energized, of course li am energized. X'kien nara lilek qudiemi. Int ma tistax kellimni lili fuq dal-affarijiet. Int ma tistax titkellem dwari. Inti jiena qiegħed hawnhekk wiċċi minn quddiem il-poplu Malti għalġi. Imma jiena nkun hemm nivvota bil-qalb ta' kontrikom. Jiena nkun hemmhekk nivvota bil-qalb kontrikom biex int ma tkunx fil-gvern. Il-verità hi li d-deal tal-Power Station il-ġdid tal-gas fi ħafna nuqqasijiet kif ikkonferma l-NAO. Konrad Mizzi jipprova jbinġi realtà kompletament differenti. Jirriżultaw ukoll li Mizzi se jkompli bis-sottomissjonijiet tiegħu lill-PAC fis-seduta li jmiss bid-data għad trid tiġi stabilita sa issa l-eks Ministru Laburista għadu ma ġiex affaċċjat bid-domandi. Intant fil-bidu tal-laqgħat ċermen tal-PAC Peppe Fenegadami għall id-direttur ta' GEM Holdings u l-Electrogas Ray Fenek informa li l-Kumitat il-minuti tal-laqgħat mitluba mill-PAC għadhom mhumiex lesti u talab il-Kumitat biex qabad delegazzjoni mur jaraw il-minuti. Iżda Peppe Fenegadami qal li mhux aċċettabbli li jitkompla jittawwal il-proċess u allura il-minuti kollha għandhom ikunu sottomessi sa tmiem il-ġimgħa.